Matul l-2017, il-Maltin nefqu mal-40 miljun euro meta żaru l-Gżira Awċija. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi żieda fin-nefqa ta' kważi 9% meta mqabbel mal-2016. Fl-2017 saru kważi 261,000 vjaġġ minnu lejn Malta, Għawdex u Kemmuna, li tfisser żieda ta' aktar minn 10% meta mqabbla mal-2016. L-istatistika turi li r-residenti Maltin li żaru r-reġjun ta' Għawdex u Kemmuna għal mill-inqas lejl wieħed ammontaw għal 52.4% tat-total ta' turisti li żaru r-reġjun. Bħala medja, il-Maltin raqdu 3 tiljieli bil-maġġoranza tagħhom ikunu ta' bejn il-25 sena u l-44 sena. Il-maġġoranza tagħhom ivvjaġġaw għal btala u kien hemm żieda ta' aktar minn 35% fuq l-istess perjodu li jażlu li joqogħdu f'akkomodazzjoni kollettiva. Barra minn hekk, kien hemm ukoll żieda fl-Awċin li żaru Malta hekk kif dawn ammontaw għal kważi 24,000 li tfisser żieda ta' 32% meta mqabbel mal-2016. L-istatistika turi wkoll li t-turisti li żaru Malta biss qabżu 2 miljuni, jiġifieri żieda ta' kważi 16% meta mqabbel mal-2016. Bħala medja, it-turisti qattaw 7 ljieli f'Malta u ħafna minnhom għadu fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi. Iċ-ċifri juru wkoll żieda fit-turisti li qegħdin jażlu lil Għawdex jew Kemmuna għall btala tagħhom. Fil-fatt, matul is-sena li għaddiet, kienu aktar minn 92,000 it-turist li jażlu lil Għawdex, żieda ta' 9% fuq l-2016. Kontrarju għal dawk li żaru Malta biss, dawn għażlu aktar li joqogħdu f'akkomodazzjoni privata, bil-maġġoranza tagħhom għażlu li jikru. Kważi mal-123,000 żaru lil Malta u lil Għawdex tul iż-żjara tagħhom f'pajjiżna, li tfisser żieda ta' 16.6% fuq l-2016.